mbeżza u malqin fi skiet. Issa li mingħajr li mallem tagħhom kienu mitlufin. Ħafna mistoqsijiet mhux imwieġba. Kulħadd fil-ħsibijiet tiegħu, f'idejat tiegħu u bla direzzjoni. Imma f'dak iskiet jinstema' riħ qawwi mill-loli ta' smewwien. Bħal donnu riħ qawwi li nstema' jidwi ma' kull imkien. Riħ li jnadda fil-ħsibijiet u jwieġeb il-mistoqsijiet. U l-Ispiritu Qaddiż niżel fuqhom fil-sla tan-nar li wera dawn li juri triq li jaqqat lil kulħadd fi ħsieb wieħed għax dan l-Ispiritu li jagħmilna ħaġa waħda il-koll.